Id-dera li drajna fid-daħla tal-belt ser tinbidel darba l-dejjem hekk kif fil-jiem li ġejjin jintemm it-twaqqih ta' bib il-belt. Illum il-medja ingħatat aċċess biex tara x-xogħlijiet li għaddejjin. Diġà twaqqet l-entratura prinċipali u fil-ħin li ġejjin jitwaqqgħu wkoll iż-żewġ daħliet oħra fuq kull naħa. Xogħol li skont dawk responsabbli qed isir b'mod li jaqla lanqas trabijiet u lanqas ħsarat. Fil-jiem li ġejjin imbagħad jitwaqqgħu il-ħwienet ta' taħt il-loġoġ. L-aċċess minn bib il-belt għal Maltin u t-turisti kellu jingħalaq. Qiegħda tintuża rotta ġdida li tagħti minn ħdejn il-ħwienet fin-naħa t'isfel tal-Venda għall Borża ta' Malta, għall Bank Ċentrali, Kastilja u mbagħad għal Triq ir-Repubblika. Jiena ġejt aċċertat illi sa 16-17 sa tielet ġimgħa ta' Mejju nkunu nistgħu nerġgħu niftħu il-passaġġ. Prattikament kemm nassigura kif qal il-Prim Ministru qegħdin on schedule, qegħdin on budget, ix-xogħlijiet mixjin b'ritmu maġġel. Bib il-belt il-ġdid ser ikun magħmul minn biċċiet kbar tal-Franka fl-istil simili għas-sur oriġinali bil-pont ukoll imnaqqas fil-wisa għal kif kien meta nbena.